L-erba' segretarju permanenti fih dan il-Ministeru ta' George Pulicino waslu għandu l-konklużjonijiet ta' investigazzjoni li saret dwar dak li ġara fil-Każin Nazzjonalista taż-Żurrieq. Il-President ta' dan il-każin huwa il-perit u kandidat tal-Partit Nazzjonalista Tony Bezzina, illi jaħdem mal-Ministeru ta' George Pulicino. Impjegati li jaqgħu taħt il-perit Bezzina intbagħtu biex jagħmlu xogħol ta' manutenzjoni fil-Każin Nazzjonalista taż-Żurrieq. Li ma kienx għall-ġurnal kulħadd li żvelat din l-aħbar, il-każ kien jibqa' misturi. Ftit tal-jiem wara l-istess Ministeru qabbad 3 persuni biex jinvestigaw dak li ġara. Investigazzjoni li dan il-bord lesta u li kopja tagħha waslet għand is-Segretarju Permanenti ta' George Pulicino. Mistoqsi dwar din l-investigazzjoni, Chris Chantar qal li x-xogħol fuq il-Każin Nazzjonalista taż-Żurrieq ma sarx waqt il-ħin tax-xogħol għaliex il-ħaddiema ħadmu aktar u telqu kmieni minn fuq il-post tax-xogħol. B'hekk setgħu jmorru l-Każin Nazzjonalista taż-Żurrieq biex jagħmlu x-xogħol ta' manutenzjoni. Minkejja li One News staqsa speċifikament dwar Tony Bezzina, l-istess uffiċjal fih dan il-Ministeru ta' George Pulicino naqas milli jagħmel referenza lih u minflok tkellem biss dwar il-ħaddiema li tqabbdu jagħmlu x-xogħol. Il-Gazzetta Kulħadd kienet irrapportat kif il-foreman li talab lil ħaddiema jagħmlu dan ix-xogħol huwa l-eks kunsillier tal-Partit Nazzjonalista fil-Belt Joe Borda.